Għada kemm spiċċat il-logħba mis-serja bejn Como u Juventus. Como jiksbu rebħa ta' 2-0 fuq il-Bianconeri u dan ir-riżultat nemmen kemm bħala bniedem li għandi ċertu knowledge ta' futbol, kemm bħala supporter Juventin naħseb li din it-telfa hija ċertifikat tal-kriżi li għaddejja minna Juventus u hija wkoll ċertifikat li Juventus mhumiex immexxija minn coach li huwa fit for purpose. ċerti deċiżjonijiet ta' players bħal pereżempju llum f'daqqa waħda Gatti ħallih bil-qiegħda jilgħab ir-Rugani, player li suppost kien ħajitlaq, player li ftit li xejn utilizzah matul dan l-istaġun, għajra l-biċċa mal-Villarreal u fl-aħħar logħba tal-kampjonat kontra l-Milan jerġa' jilgħab il-Cup Miners li ovvjament huwa player fantasma ħansejjaħlu hekk. Però l-iktar ħaġa li fl-opinjoni tiegħi turi kemm Tudor mhuwiex coach ta' livell hija li jibqa' jilgħab il-Yildiz bħala winger. Biex nagħmel comparison, il-Como għandhom player li ngħidu huwa simili għal Yildiz li huwa Niko Pass li skur jattimigo. Fabregas għax huwa coach intelligenti jagħtih il-free role u jilagħbu f'pożizzjoni ċentrali. Għalfejn? Number one, biex ikollu iktar spazju fejn jagħmel moviment. It-tieni biex ikun aktar viċin il-lasta, għax ovvjament huwa plejer li kapaċi joħloq u kapaċi jiskurja bħalma rajna t-timigo illum jiskurja kontra Juventus. Tudor il-Yildiz qed jilagħbu mal-linja. Ar minn hekk ma nistax nifhem x'inhi dil-moviment li kambjażo meta l-Juventus ikollhom il-possession jidħol fin-nofs qisu holding midfielder u dan qed ikompli jitfa' l-Yildiz aktar mal-linja, mela aktar qed jitbiegħed mill-asta. Jiena b'kull rispett, però nemmen li l-Juventus għalkemm għandhom ċertu nuqqasijiet nemmen li hemm potenzjal fl-iskwadra, però b'dal coach u bħalma kont qed l-istaġun li għadda bi Tiago Motta qed nerġgħu naraw l-istess affarijiet. Bidu tajjeb, futbol tajjeb, però mbagħad f'daqqa waħda l-graf taqbad id-decline. U jiena nemmen li l-Juventus għandhom bżonn bidla fl-istaff tekniku. Għax Tudor mhuwiex coach ta' dal-livell, ħajkun hawn min ma jaqbilx miegħi mhux problema, kulħadd għandu l-opinjoni tiegħu, però jien meta nara ċertu għażliet u ċertu deċiżjonijiet li qed jieħu dan il-coach mill-ewwel ninduna li mhuwiex fit for purpose u ta' Yildiz hija waħda minnha. Sistema tal-logħob ma teżistix, walking football, sfortunatament il-Juventus tilbu walking football u naħseb li hemm għalfejn ukoll tiġi analizzata il-preparazzjoni fiżika, bidliet li ħallihom għall-aħħar 18-il minuta, ma tistax tippretendi inti li plejer fi 18-il minuta ħajbiddillek il-logħba. Disċiplina tattika m'hemmx, jiddispjaċini ngħid, it-tieni gow huwa turija ta' dan meta kellek il-Kelly u l-Kalulu it-tnejn qabdu telgħu u żbilanċjaw lit-tim. Dawn huma kollha affarijiet li naħseb li d-diriġenza tal-Juventus għandha tirrifletti dwarhom u eventwalment m'għandhomux ma naraw bidla fl-istaff tekniku. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.